Raġel ta' 52 sena minn Marsa jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident ta' traffiku f'Santa Venera. L-inċident seħħ it-tlieta għal ħabta ta' 7 ta' filgħodu fit-triq il-kbira San Giuseppe. L-inċident seħħ kif ir-raġel li kienet isuq Toyota Vitz ipprova jevita karozza oħra illi allegatament kienet ġejja kontra id-direzzjoni. Persuni li kienu fuq il-post allegaw li raw karozza ta' tip BMW taqbeż xi karozzi bil-konsegwenza li s-sewwieq tal-Vitz li sab il-BMW ma' wiċċu ġibet lejn ix-xellug u baqa' dieħel f'waħda mill-mini tal-akwadott faċċata ta' l-Istitut ta' San Giuseppe. Fil-waqt li s-sewwieq tal-BMW allegatament baqa' sejjer, dak tal-Vitz inqabad fil-karozza tiegħu. Għaldaqstant fuq il-post issejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kellhom iqattaw partijiet mill-karozza sabiex ir-raġel seta' jinħareġ. Assistit minn tim mediku ir-raġel ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza fejn hemmhekk huwa ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Ir-riżulta li ftit ħin wara l-inċident il-pulizija sabu il-BMW li kienet involuta f'dan l-inċident u qed iżomm żagħżugħ ta' 23 sena minn Birkirkara għal aktar stħarriġ. Ir-riżulta li fl-istess każ il-BMW laqtet karozza li kienet ipparkjata. Iżda is-sewwieq ta' din il-vettura qal lill-pulizija illi ma jafx li kien hemm karozza illi ħabtet fl-akwadott. Il-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri ġie infurmat bil-każ fejn ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq dan l-inċident.